Pazjenti Awċin qed idumu minn tal-inqas satej biex jinqdew miċ-ċentru tas-saħħa tar-Raba' Tgħawdex. Dan minkejja li f-fuljett li hemm fl-istess ċentru tas-saħħa hemm miktub li l-pazjenti suppost jinqdew fi 30 minuta. Ta' kull filgħodu tant qed ikun hemm akkumulazzjoni ta' pazjenti li mhux biss jintlew is-siġġijiet kollha, iżda qed ikunu sfurzati jistennew bil-wieqfa saħansitra barra l-bieb tal-uniku ċentru tas-saħħa f'Għawdex. Ħafna persuni qed jilmentaw li dan iċ-ċentru tas-saħħa sar żgħir wisq għall-ammont ta' pazjenti li żdied b'mod drastiku f'dawn l-aħħar snin, partikolarment minħabba l-influss qawwi ta' barranin. Il-ħaddiema ta' dan iċ-ċentru tas-saħħa li qed ikollhom jaħdmu fi spazju verament żgħar mhux qed ilaħqu mal-ammont ta' nies li qed ikun hemm. Dan fil-waqt li l-faċilitajiet tal-istaff fosthom dak marbuta mal-indafa u l-ikel huma tassew limitati. Il-preokkupazzjoni ta' ħafna nies hija li minħabba dan l-ammont kbir ta' pazjenti qed tikber dejjem aktar il-possibilità li mart infettiv jittieħed, speċjalment fit-tfal. Dan kollu suppost kellu jinbidel bil-weda tal-Gvern Soċjalista li l-proġett taċ-ċentru tas-saħħa ġdid f'din il-lokalità jitlesta sa nofs din is-sena. Iżda jidher li x-xogħol waqa' lura. Tantu hekk li minn meta il-Ministru tas-Saħħa kien ħabbar dan il-proġett madwar 10 xhur ilu, ftit li xejn kien hemm avvanzi fix-xogħlijiet li qed isiru f'dan iċ-ċentru tas-saħħa ġdid. Fil-fatt is-sit tal-bini jidher wieħed mitluq u ma jidhru ebda ħaddiema għaddejjin b'xogħol fih.